Esperti legali konfermaw li l-Prim Ministru kellu dritt bil-Kostituzzjoni jagħżel id-data ta' meta jsir ir-referendum tal-kaċċa fir-Rebbiegħa. Huwa biss il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li qed isostni mod ieħor. Wara li l-ġimgħa li għaddiet kien ippubblikat parir tal-Avukat Ġenerali li qal li l-President trid taġixxi fuq parir tal-Kabinett, ma News ikkummenta d-dekan tal-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta. Għal-Professur Kevin Aquilina, il-kwistjoni hija tant ċara li ma tantx hemm wieħed jikkummenta. Il-reazzjoni hija sempliċi, hemm artiklu fil-Kostituzzjoni jidher li 85 illi jgħid illi l-President ta' Malta jaġixxi fuq il-parir ta' Ministru jew tal-Kabinett. Allura d-deċiżjoni għandha tkun f'idej il-Kabinett jew nkella Ministru tal-Kabinett. Ċarissima qiegħda fil-Kostituzzjoni. Tal-istess fehma l-professur jinrefalhom meqjus bħala espert kostituzzjonali u li jservi ta' konsulent għal diversi istituzzjonijiet f'pajjiżna, bħall-Parlament u l-Awditur Ġenerali. Biex tibtissa data, il-President tal-Repubblika tibtissa data fuq il-parir tal-Prim Ministru. Tal-resto, f'każ ta' elezzjonijiet u sabejna fih anke fir-referendum preċedenti, dejjem iktar il-President taġixxi f'dan ir-rigward fuq il-parir li jagħtiha l-Kabinett, il-Prim Ministru fil-Kabinett. Minkejja dan Simon Busuttil għadu qed isostni li kellha tkun il-President li tagħżel id-data tar-referendum. Għalhekk meta mitlub jippubblika l-parir li għandu u rrifjuta illi jagħmel dan. Jien għandi parir legali, jien avukat ukoll u naqf naqra l-liġi wkoll. Simon Busuttil għadu maħax pożizzjoni dwar se jkun il-vot tiegħu fuq il-kaċċa fir-Rebbiegħa u fl-uniku pożizzjoni li ħa dik legali spiċċa iżolat. Biex jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu spiċċa jattakka l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali evidentement ta' il-parir lill-Gvern il-ħilli rid.